Il-Pulizija Daniża arrestat raġel ta' 22 sena brabta ma' sparatura li seħħet il-bieraħ wara nofsinhar f'ċentru kummerċjali fil-kapitali tal-pajjiż Copenhagen. Ġie rappurtat li konsegwenza tal-isparatura żagħżugħ Daniżi ta' 17-il sena u Russu ta' 47 sena mietu filwaqt li 4 oħra jinsabu midruba serjament. Il-kap tal-Pulizija Daniża Sorin Thomasin qal li l-mottiv wara l-isparatura għadu ma ġiex stabilit iżda xejn ma suġġerixxa li dan kien att ta' terrorizmu li kienet it-teorija li l-investigazzjonijiet kienu bdew jimxu fuqha. Filwaqt l-informa lill-medja li m'hemm xejn xjuri li kien hemm xi nies oħrajn involuti minn barra dak arrestat, Thomasin appella lil tal-ħwienet biex iżommu kwalunkwe filmati li jista' jkollhom mill-kameras ta' sorveljanza. Kien hemm paniku u kaos kbir fost dawk li kienu fiċ-ċentru kummerċjali Fields li jinsab fil-periferija fin-nofsinhar tal-belt hekk kif instema l-isparar. Fields huwa l-akbar ċentru kummerċjali fid-Danimarka b'140 ħanut u ristoranti mferxin fuq diversi sulari. L-aħħar darba li seħħ attakk terroristiku fid-Danimarka kien fl-2015 meta 2 min-nies inqatlu u 6 uffiċjali tal-pulizija ndarbu f'attakk fuq ċentru kulturali u sinagoga f'Copenhagen. F'dan il-każ min wettaq l-attakk kien eventwalment inqatel waqt sparatura mal-pulizija.